Ma nistawx nifmu għaliex wara li bil-ħila tagħna irnexxilna nagħmlu l-attività ta' San Patrizzju f'San Ġiljan suċċess, is-sindku qed jitrattana b'dan il-mod. Dan kien is-sentiment komuni tas-sidien tan-negozju ewlenin fi Spinola li minkejja li kellhom digrit favorihom mill-qorti fil-jum ta' San Patrizzju sabu tistennihom sorpriża. Kif fl-istess qodwa ħarġu qatt ta' permessi ħesrem biex jintramaw stands addizzjonali. Is-soltu aħna jagħtu permess li jenna biex noħorġu l-extension tagħna minna mid-dera inqata' d-dil biċċa xogħol li kien hawn inqatat il-bieraħ qalu mhux ħajarmaw ma kif qed naraw hekk kien xorta ramaw iktar sensu biex probabbilment sa dalgħodu ħarġu iktar permessi. Jekk tara l-ħwienet hawnhekk għarhom kollha. Qegħdin l-aħjar postijiet huma issa hawnhekk għandhom l-aħjar postijiet dawna. U ġar roundabout qegħdin jiġifieri u aħna qegħdin qed tarana fil-ġemp qegħdin. Jiġi mmuġġejna disfanġati u din hija nħossa vindikazzjoni jiena u m'għandhomx jagħmlulna jekk aħna għax aħna hawnhekk ilna snin jien ili 33 sena hawnhekk jiena qatt ma kelli minn dawn il-problemi. In-negozjanti sostnew li s-sindku minflok għadda mill-bib għadda mit-tieqa u dan għad-detriment tagħhom. Kieku konsultaw lilna, at least aħna konna żgur nikkoperaw, għax din hija importanti għalina, din hija attività li aħna nistennew kull sena, fejn ovvjament mħabba shoulder days li konna anke fis-sajf, din hija il-highlight tagħna. Imma x'ġara, il-Kunsill Lokali unfortunately bil-Mejjer Mr. Guido Dalli iħajġekkja din il-festa tagħna. Iżdiktar minn hekk lejlit il-festa u ftit sigħat wara id-digriet tal-qorti kontra d-deċiżjoni tal-Kunsill, in-negozjanti kienu informati li l-Kunsill Lokali iddeċieda li ma jqabbadx il-pulizija biex iżommu l-ordni waqt attività. Dan għaliex il-Kunsill ma rridx iġorr il-pis finanzjarju kif kien isir kull sena. Is-sena l-oħra kien hawn ħafna pulizija, jiġifieri kien hawn kontroll tajjeb ma kienx hawn problemi ta' xejn. Li alla li dis-sena laqqas ma jkun hawn problemi. Però s-sigurtà tal-nies mhux ħadkun bħalma kienet is-sena l-oħra. Meta da aħna stajna niftehmu mal-Kunsill u konna niftehmu bejn tal-ħwienet u noħorġu l-ispejjeż. Dan minkejja li hija bil-liġi r-responsabilità tal-Kunsill Lokali li jieħu ħsieb mis-sigurtà waqt kull attività li ssir fil-lokalità. Meta l-Kunsilliera Laburisti għamlu kontramozzjoni biex il-Kunsill jassigura s-sigurtà tar-residenti tiegħu waqt l-attività, il-Kunsilliera Nazzjonalisti ivvutaw kontra u kisru l-liġi billi permezz tas-Segretarju Eżekuttiv ħadu vot sigriet xi ħaġa li tmur kontra l-liġi. Fid-dawl ta' dawn l-intoppi kollha, is-sidien tan-negozji saħħu li għal darb'oħra se jipproċedu legalment kontra l-Kunsill.